Fi 3 snin li ġejjin medda kbira ta' art fuq in-naħa ta' wara taċ-ċimiterju tal-Addolorata fiż-żona magħrufa bħala tal-ħor se tilqa' fiha 2880 qabar ġdid. Ix-xogħol fuq il-proġett tal-estensjoni taċ-ċimiterju qiegħed isir minn konsorzju privat b'nefqa ta' sbatax-il miljun u 400,000 ewro. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, id-deputat Prim Ministru Chris Fearne qal li l-konsorzju privat intgħażel wara sejħa pubblika. Qal il-konsorzju seta' jibda x-xogħol wara l-ħruġ tal-permessi mill-Awtorità tal-Ippjanar u l-iffirmar tal-kuntratt f'Ottubru li għadda. Qal il-kuntrattur ingħata konċessjoni ta' 15-il sena illi minnha l-Gvern se jdaħħal aktar minn 2 miljun u 250 ewro. Dr. Fearne qal li l-estensjoni se żżomm mal-istil tal-bqija taċ-ċimiterju illi nbeda fuq il-pjanta tal-perit Emanuel Luigi Galizza. Żied li l-privat se jkun responsabbli wkoll mir-restawr tal-kappella u l-ambjent kollu taċ-ċimiterju li ħafna drabi kien fl-aħbarijiet minħabba bosta nuqqasijiet fiż-żama tiegħu. Ix-xogħol ta' restawr se jsir fuq medda ta' 6 snin. Huwa żied jgħid li l-Gvern diġà ffirma aktar minn 1500 konvenju mas-sidien prospettivi tal-oqbra ġodda. Il-post ħajna ta' facelift tajba ħafna u ħajsir il-manutenzjoni u r-running b'mod professjonali ta' dan il-post. Imma aktar minn hekk ħassir l-estensjoni ġifier ħajkollna 2880 qabar ġdid li tfisser li d-domanda kollha li għandna minn persuni u familji privati biex ikollhom il-qabar tagħhom se tkun sodisfatta. Il-Ministru Fearne qal li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jippubblika avviż legali biex jiġu regolarizzati l-prezzijiet tas-servizzi fiċ-ċimiterju, inkluż il-ħlas għad-deffina u l-kummissjonanti fiċ-ċimiterji kollha ta' Malta. Ħatkun ċara eżatti x'inhuma l-miżati, mhux se jkun hemm ebda lok u mhux se jkun hemm ebda tolleranza li jiġu mitluba xi miżati oħra oltre dak li ħajkun qiegħed issa ppubblikat fil-legal notice. Mistoqsi dwar allegazzjoni li mara li mietet f'inċident ta' traffiku ndifnet borza tal-plastik, il-Ministru spjega li tfin ta' persuni li jmutu barra l-isptarijiet mhix fir-responsabilità tal-Gvern iżda tal-Kummissjonant. Assigura li l-Gvern jadotta proċess rigorus fit-tfin ta' persuni li jmutu fl-isptarijiet pubbliċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.